Senjori, ninsab għaw nek fi triq la safar biex nkunu blezat teżat numru 17 jisima Blanche Dar għalix il-lum 14 tal-Lulju hija ġurnata kif taqbad tgħid emozjonanti għal tfajjel mill-ħamrun. L-aħħar jum hekk waqt tidnoqgħod id-dar hekk. Imbagħad il-fejn ħajsir it-tieġ il-venju da sa dalgħodu. Min ħajżewweġ eżatt? Inti? From Australia, what do you think of the wedding? It's fantastic. Fantastic first Maltese wedding. It's beautiful. Brava! Tajjeb, gostu? Imna lajkunu taħtiċi, taċnetaw kolla flimkien. Vera, ma bieġġaċati.